Bonġu għalikom. L-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali diġà bdiet turi bl-aktar mod ċar id-differenza bejn iż-żewġ partiti, id-differenza fil-messaġġ bejn il-messaġġ tal-Partit Laburista li huwa dak illi qiegħed juri biċ-ċar kif nistgħu fuq livell lokali u anke fuq livell Ewropew inkomplu nsaħħu u nagħtu s-saħħa lil Maltin u lil Lawċin anke fl-istituzzjonijiet Ewropej. U fuq in-naħa l-oħra in-narrattiva tal-Partit Nazzjonalista, il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista illi huwa wieħed mibni fuq ngħid jiena 3 punti partikolari. L-ewwel wieħed illi ħareġ bl-aktar mod ċar matul dawn l-aħħar 5 snin fir-rappreżentanza tagħhom fuq livell Ewropew, l-avvanz personali tagħhom. Rajnihom fil-Parlament Ewropew illi sabiex huma personalment ikunu jistgħu javvanzaw fil-karrieri tagħhom anke jaħdmu kontra pajjiżna u kontra l-aktar interessi importanti ta' dan il-pajjiż. It-tieni wieħed dak illi jattakkaw lill-gvern, jattakkaw mhux biss il-gvern imma fl-aħħar mill-aħħar lin-nies lill-pajjiż f'kull okkażjoni illi ikollhom 14 ir-riżoluzzjoni kontra Malta u kontra il-Maltin f'5 snin sħaħ, ikkoordinati mhux minn xi Ġermaniż jew Franċiż imma kkoordinati minn Maltin bħalna, David Casa u Roberta Metsola. U t-tielet punt illi ħareġ ukoll ċar daqs il-kristall u mhux qed jgħidu il-Wan jew il-Partit Laburista, imma qed jgħidu il-kap tal-Partit Nazzjonalista u il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista primarjament Peter Aġus u David Casa illi dawn qed jgħidulna bl-aktar mod ċar għalkemm semmew u għedin jużaw l-slogan tal-kampanja bħala għalik, imma fl-aħħar mill-aħħar daw għalunna bl-aktar mod ċar li jridu jużaw dawn l-elezzjonijiet sabiex minn hawn u 3 snin oħra ikunu fil-gvern. Dik hija id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Fuq naħa il-Partit Laburista li jrid isaħħaħ id-drittijiet tagħna fuq bażi Ewropea u fuq in-naħa l-oħra dawn it-3 raġunijiet egoistiċi min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. L-attakki fuq Malta idejquhom kemm idejquhom huwa fatt illi daw dejjem ħadmu kontra pajjiżna u fl-aħħar mill-aħħar l-avvanz tal-Partit Nazzjonalista, l-avvanz personali tagħhom biex għada pitada ikunu fil-gvern. Fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jaf li s-selling point ewlenija tal-Partit Nazzjonalista anke fir-rappreżentanza tagħhom fuq livell Ewropew dejjem kienet dik illi sabiex jintoġbu mal-establishment jattakkaw b'kull mod possibbli lill-Gvern Malti. U għalunna kif qalilna anke David Casa matul dawn l-aħħar jiem illi din il-kampanja ta' ħsara kontra pajjiżna u ma ħajkunu qegħdin ikompluha. Għalinna David Casa ftit tal-jemilu illi jrid jagħmel gwerra kontra kull min ma jaqbilx miegħu. Għalunna Peter Aġus u l-istess David Casa li ser ikunu qegħdin jagħmlu minn kollox sabiex ikissru fil-Parlament Ewropew il-proċess ta' nominazzjoni tal-Kummissarju Magħżul Malti Chris Fern. U fl-aħħar mill-aħħar meta iġibu l-argumentazzjoni tagħhom fuq livell Ewropew u dan stajt nara ħien. Stajt nara ħien matul dawn l-aħħar 5 snin f'riżoluzzjoni waħda wara l-oħra kontra Malta illi għalkemm jużaw il-punt illi dawn huma partit huma nies favur ir-rule of law, però daw mhuma xejn favur ir-rule of law. Għaliex? Għaliex kieku inti favur is-saltna ta' dritt fl-aħħar mill-aħħar tirrikonoxxi ir-riformi kbar illi saru minn dan il-gvern. Riformi kbar illi ġew anke fl-aħħar mill-aħħar imfaħra u rikonoxxuti mill-Kummissjoni Ewropea. Imma fl-aħħar mill-aħħar hemmhekk joħorġu wkoll u ħarġu wkoll bl-aktar mod ċar id-double standards tal-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista matul dawn l-aħħar 5 snin. Ħarġet bl-aktar mod ċar l-ipokrizija tal-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista u ħanfakkar daqsxejn. X'ġara matul dawn l-aħħar 5 snin. Kenna lil Roberta Metsola, l-President tal-Parlament Ewropew, illi mhux aħna, mhux Alexa Ġussaliba jew il-kollegi tiegħi għajjarnija u ndirizzajnija bħala Miss Mafja, imma dan it-tikketta tawila attivisti Bulgari u għaliex għamlu dan, għaliex fil-waqt li Roberta Metsola għamlet 5 snin sħaħ
titkellem u tattakka lil pajjiżna fuq is-saltna ta' dritt u fuq il-mod kif jaħdmu l-istituzzjonijiet. Fil-każ tal-Bulgarija, sabiex tkun tista' tiddefendi lil Bojko Borisov, il-Prim Ministru Bulgaru dak iż-żmien illi fl-aħħar mill-aħħar huwa parti mill-grupp u mill-Partit tan-Nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew. Din kienet hi l-persuna bħala dak iż-żmien koordinatriċi tal-Kumitat Libe tal-IPP illi mexxiet numru ta' emendi sabiex fl-aħħar mill-aħħar iddajjef reżoluzzjoni kontra l-Bulgarija fuq l-istess prinċipji tas-saltna ta' dritt mill-ġdid għall-avvanz personali tagħha u fl-aħħar mill-aħħar sabiex tidher sabiħa mal-nazzjonalisti fil-Bulgarija. Imma mbagħad ma ddejqet xejn u ma tiddejjaq xejn issawwat lil Malta ħajjieħu gost l-establishment. U rajna wkoll il-każ riċenti tal-Prim Ministru Grek Mitsotakis fejn din wara li dan kien qiegħed jaffaċċja kritika qawwija u protesti kbar fil-Greċja brabta mas-saltna ta' dritt, brabta mal-libertà tal-espressjoni tal-ġurnalisti, saħansitra akkużi serji bħal dawk ta' tapping tal-mobile phone tal-kap tal-oppożizzjoni Androulakis fil-Greċja. X'għamlet Roberta Metsola f'dan il-każ? Marret fil-Greċja tieħu bidejn Mitsotakis u tgħid saħansitra fi sfond ta' dawn l-akkużi kollha għaliex mill-ġdid huwa Prim Ministru ġej mill-Partit tan-Nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew illi qed jimplementa riformi kbar. Jidher li l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista u l-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista għandhom lenti tajba biex jaraw u janalizzaw ir-riformi li jagħmel ħadd ieħor imma mbagħad meta jiġi għal pajjiżna ma jirrikonoxxu l-ebda riforma. U dik hija fl-aħħar mill-aħħar l-ipokrezija. L-ipokrezija u d-double standards min-naħa tal-Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu. Jagħmlu minn kollox meta jaffaċċjaw il-kritika sabiex jimblukkaw, jiċċensuraw u jinfexxu f'attakki kontra is-soċjetà ċivili Bulgara kif rajna meta ġiet attakkata, l-istudenti illi ħarbithom ġewwa Vienna meta dawn ukoll kritikaw l-azzjonijiet illi ħadet u n-narrattiva illi bniet ta' appoġġ inkundizzjonat fil-kwistjoni tal-Lvant nofsani u anka l-istudenti Maltin ġewwa l-Emkast illi dawn protestaw kontra l-aġir ta' Roberta Metsola u kkonfrontaw l-idea jinsabu mċabsin bid-demm. Allura jiena nemmen li l-għażla fit-8 ta' Ġunju li ġejja ċara aktar minn qatt qabel. Ebda pajjiż mu perfett, inkluż il-Ġermanja, inkluż Franza. Kull stat membru għandu l-isfidi tiegħu fuq bażi lokali, però aħna nemmnu u mhux ngħiduha biss bil-kliem imma natwawha bil-fatti illi kontra pajjiżna aħna ma naħdmu qatt u qatt. Kontra Maltin bħalna aħna ma naħdmu qatt u qatt fuq livell Ewropew. Ħadd ieħor sabiex jidher sabiħ, sabiex minn għalih jiskurja punti politiċi dan jagħmlu ta' kuljum. U mhux talli jagħmlu talli qed iwedna wkoll f'din il-kampanja elettorali illi ser ikomplu jagħmlu. Kif diġà qedtilkom bl-aktar mod ċar id-dikjarazzjonijiet ta' David Casa li ser ikun qiegħed jaħdem b'saħħtu kollha kontra min ma jaqbilx miegħu u l-istess dikjarazzjonijiet li esponenti oħra li qegħdin jippruvaw isibu siġġu fil-Parlament Ewropew tiġa qalulna li ser ikunu qegħdin jagħmlu kruċjata kontra Malti bħalna illi minn hawn ftit ġimgħat biss wara ir-riżultat ta' 8 ta' Ġunju li ġej ser ikun qed jibda l-proċess tiegħu ta' grilling fil-Parlament Ewropew sabiex ikun il-Kummissarju, parti mill-kulleġġ tal-Kummissarji u l-Kummissarju Malti. Dik hija d-differenza illi ħarġet madul din l-aħħar ġimgħa, dik hija d-differenza illi fuqha il-poplu Malti wawċi għandu jagħti l-ġudizzju tiegħu fit-8 ta' Ġunju li ġej. Bonġu lil kulħadd, Elik semma numru ta' riżoluzzjonijiet kontra Malta u meta kont Ewroparlamentari ukoll rajthom seħħu dawn il-manuvri, rajthom u għexthom ukoll ħabtu bib fil-Parlament Ewropew fl-uffiċini tal-Ewroparlamentari meta kien hemm il-programm ta' ċittadinanza b'investiment Ewropew u qabżu għal pajjiżi oħra imma mhux għal Malta u hemmhekk rajt il-ħsara li kienet issir lil pajjiżna anke fuq dak il-livell. Iżda mhux biss riżoluzzjonijiet kontra Malta għamlu u ser insemmi każ riċenti li seħħ ftit ta' żmien ilu. Anke għamlu appelli biex waqfu il-fondi lil Malta u anke dritt li nivvutaw. U fit-8 ta' Ġunju irridu naraw u x'ser ninsew dan u nerġgħu nagħtuhom mandat biex iwettqu l-istess aġir jew inkella u x'ser nażlu rappreżentanti li jagħtu s-saħħa lil Maltin
u mhux jippruvaw jaksu lil Maltin u lil pajjiżna. Irridu niddeċiedu jekk hux ser ninsew meta s-sena li għaddiet David Casa kiteb lill-Kummissjoni Ewropea biex tibda proċess li jissospendi l-fondi lil Malta, jew inkella jitwaqqaf id-dritt tal-vot fil-Kunsill Ewropew. Għax hekk jaħdem l-establishment nazzjonalista, jipprova jweġġa' lil pajjiż bit-tama li jirbaħu, jagħmel is-sara barra biex jilħaq lill-familji Maltin wawċin. Dak huwa l-establishment. Iva, l-ewwel kienu jgħidu li mhux ser inġibu aktar fondi milli ġab Lawrence Gonzi, u din niftakara sew jiena xi ħdimt fil-qasam tax-xandir. U meta raw li ġibna id-doppju, u allura it-tattika kienet li jippruvaw jimminaw l-użu ta' dawk il-fondi, u mbagħad jinsew il-benefiċċji u jinsew il-ġid u jkomplu jagħmlu il-ħsara lil pajjiżna. Minn affarijiet kbar bħal dan li semmejt, imbagħad hemm affarijiet iżgħar li xorta juru l-linja ta' ħsieb ta' dawn. Bħal meta fl-ewwel żjara ta' President tal-Kummissjoni Ewropea f'Għawdex, meta ġiet biex isur skola li għamilna bir-Recovery and Resilience Plan, ippruvaw iħeġġuha biex ma tiġix, imbagħad ippruvaw jagħtuha stampa li ma kinitx minnha, għalula sejra ġo proġett fals, u minflok meta rad bajnija proġett edukattiv u ambjentali użatu ta' eżempju anke fid-diskorsi tagħha. Dak u min jaħdem kontra Malta. Iva, nibqgħu ngħidulhom milli jaħdmu kontra Malta. U s-saħħa lil Maltin hija l-politika tagħna għaż-żmien li ġej. Fl-aħħar snin rajna ħidma fuq livell Ewropew fuq oqsma diversi u b'mod koordinat biex jitwessaw anke l-kompetenzi Ewropej. U rridu fil-5 snin li ġejjin naraw fejn irridu din l-Ewropa tmur, x'irridu naraw investiment ikbar fil-gwerer jew inkella investiment ikbar fis-soċjal. Investiment ikbar fil-gwerer jew investiment ikbar fin-nies. Dik hija d-differenza li rridu naraw fil-5 snin li ġejjin u rridu naraw min ser ikun qiegħed fil-Parlament Ewropew li ma ħsieb ser ikun qed imexxi l qudiem. Għaliex kellna l-kompetenza sħiħa f'dawn l-oqsma fl-aħħar snin u stajna naġġustaw ukoll il-politika tagħna biex naddattaw għaċ-ċirkostanzi li kellna qudiemna, anke f'pajjiżna, mhux biss fil-Parlament Ewropew. Ser nibqgħu nfittxu l-interessi ta' Malta. Aħna l-gwerer ma nagħmluhomx kontra Malta fil-Brussell. Fi Brussell immorru biex naqbżu għall-interessi tal-familji Maltin wawċin, biex niddefendu l-interessi ta' Malta. Kwalità komuni għal kandidati tal-Partit Laburista hi li f'kull mument f'dak li għamlu, ġabu u jġibu hija l-ewwel l-interess ta' pajjiżna ta' Malta. Dawn huma l-kandidati se jkunu qed jaħdmu fuq dak li jemmen fih dan il-partit. Nirringrazzjakom.